Wasanna għal podcast ieħor dik hija l-introduzzjoni tagħna tal-programm. Dun George Dalli huwa il-mistieden speċjali tagħna. Ġifrin għandek 4 kliwi. 4 kliwi, si amazing. Għax kiena meta s-sirt naf, xtaqt li nagħti donation ta' 2 minnhom. Imma qalu li ma tistax. Lili l-ewwel università li għamilt jien sabasni mix-xatt, u mbagħad sabasni l-università. U għadni nużom 2, daqs kemm nuża tat-teoloġija u l-filosofija, għadni nuża tal-esperjenza kbira li kelli x-xatt. Mbagħad kont nitkellem ma' John darba maħija u għalli inti meta kont żgħir ħafna ġieli kont issemmi għax kont ngħidlu tinħoss xi ħaġa li mhix biżżejjed. U dak għall-ewwel ħasibni mhux biżżejjed jiġifieri fl-ristorant wieħed ikolli 10. Jiena kont nemmen minn dejjem li l-ġebel li qed iwadbu l-ħija huwa kollu frott lejra. Le, ma qabel ġidun George, hemmhekk ma kien jeżisti xejn. Laqas knisja. La biċċa garax. Normalment qatt ma nitilqu ikun fejn ikun Don George jew int li ma jagħtix il-barka. Għala int bil-barka, mod speċjali għal morda għad-diffikultajiet bħalissa. Grazzi Mulej. Don George, hu nitolbu għal paċi fid-dinja mod speċjali. kullum kienu.